Nar l-ewwel ħadd-tliet filgħaxija Ġesu jidher lill-Apostli u jurihom idejh u ġenbu. Tgħid għaliex. Insellmilkom u nistedinkom għal 182 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Din is-solennità kbira tal-Pentekosta li sejrin niċċelebraw, il-Knisja tagħtina mill-ġdid dak il-Vanġelu tant sabiħ fejn Ġesu jgħaddi mill-bibien magħluqa nar l-ewwel ħadd-tliet filgħaxija u jidher lill-Apostli, jurihom idejh u ġenbu. Tgħid għaliex. Jien naħseb li hemm żewġ raġunijiet fil-fatt. L-ewwel nett biex jurihom li verament kien Ġesu dak li ġie mislub u mitfhum li qam tassew minn bejn l-imwiet. U fl-istess ħin biex jurihom milli dawk is-sinjali eterni ta' mħabbtu għal bnedmin, il-pjagi qaddisa, kellhom ikunu l-għajn tal-ħajja. Anzi, kellhom ikunu l-għajn tal-Ispirtu Qaddis li hu f'dak il-ħin, skont il-Vanġelu ta' San Ġwan, jonfoħ fuqhom. Fil-fatt wara li jurihom idejh u ġenbu, Ġesu jonfoħ fuqhom l-Ispirtu Santu. Ħudu l-Ispirtu Santu. Id-dnubiet li taħfru ikunu maħfura, id-dnubiet li żommu ikunu miżmuma. Terġgħu tgħid Ġesu mhux biss jonfoħ l-Ispirtu Santu biex jagħti ħajja ġdida, qawwa ġdida lid-dixxipli tiegħu, imma wkoll biex jagħtihom dak l-entużjażmu, dak il-kuraġġ, dik il-qawwa fil-verità biex ikomplu l-missjoni tiegħu fuq din l-art. Kif il-missier bat lili, hekk jien nibgħat lilkom. Il-pjagi ta' Ġesu, b'mod partikolari l-kustat miftuħ tiegħu li minnu kien nixxa demm u ilma, sinjal qawwi tal-Ispirtu Santu, ekku dawk il-pjagi jsiru l-għajn tal-ħajja. Il-kustat ta' Ġesu inixxi l-Ispirtu Santu. Ġesu jfakkar lid-dixxipli u lilna lkoll li l-Ispirtu Santu li nirċievu f'din il-Pentekosta huwa frott l-imħabba tremenda tiegħu għalina il-bnedmin fuq is-salib. Il-pjagi huma l-għajn tal-Ispirtu Santu. Ejjew f'dan il-Pentekosta, f'din il-Pentekosta, insamru ħarsitna fuq il-pjagi ta' Ġesu, fuq il-kustat miftuħ tiegħu u nitolbuh illi jaħsinna mill-ġdid bl-Ispirtu Santu. Jonfoħ fuqna dak l-Ispirtu illi jdaħħalna fil-ħajja ġdida frott il-mewt u l-qawmin tiegħu għalina. Jalla il-pjagi ta' Ġesu ikunu l-għajn tal-Ispirtu ta' ħajja ġdida għalina l-koll. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.